Illum għanna maħna l-John Portelli, illi huwa professur fl-Università ta' Toronto. Dan l-aħħar 11 sena ħadem ukoll bħala konsulent mal-Ministeru tal-Edukazzjoni f'Malta bħala espert fil-qasam ta' tmexxija tal-edukazzjoni. John ilu jgħix il-Kanada 41 sena. Barra x-xogħol tiegħu akademiku, John għamel riċerka dwar il-Maltin fil-Kanada. Huwa wkoll kittieb ta' erba' kotba ta' poeżija bil-Malti u tradizzjoni tagħhom bl-Ingliż. U l-Malti ma nsiex. Anzi, baqa' jużah u jikbu wkoll. Din is-sena li għaddiet, John ħareġ żewġ kotba ta' proza bil-Malti ippubblikati minn Horizons Malta. Illum ser nitkellmu miegħu dwar dawn iż-żewġ kotba. L-ewwel ktieb jismu Inkontri ta' kuljum, Skizzi. U t-tieni ktieb jismu Kulħadd barra Fajza, li huwa Rumanz. Nibdew mill-ewwel wieħed, John. X'ħajrek li tikteb dan il-ktieb u xi tfisser bi-Skizzi? Mela, l-għonet John li ningrazzjak tal-istedina biex tagħmilli din l-intervista. U nawguralkom dejjem tal-Lehen Malti. Grazie. Il-ktieb li qed nitkellmu fuq huwa dan huwa Skizzi, Inkontri ta' kuljum Skizzi. Skizzi bl-Ingliż tfisser sketches. Jiġifieri dawn huma novelli, short stories, osra ħafna. Jiġifieri bejn tnejn, żewġ u tliet paġni. Kull waħda. Kull waħda. X'ġelni biex nikteb huma l-affarijiet l-esperjenzi li nintaqgħu magħhom fil-ħajja ta' kuljum. Tajjeb. X'tema titratta f'dan il-ktieb? It-tema f'dan il-ktieb kif qed huma l-inkontri ta' kuljum, il-laqgħat ta' kuljum. Jiġifieri l-esperjenzi tal-ħajja tagħna ta' kuljum. L-esperjenzi ordinarji. Illi ħafna drabi laqas biss nagħtu kasom. Imma jien hawn nifoka fuq din il-kitba ta' esperjenzi ordinarji, itgħallimt illi ħafna drabi dawk l-esperjenzi ordinarji ikunu mhux biss ordinarji imma jalmuna jew ħafna affarijiet u ma nagħtux kasom meta nagħtu kasom. Nibdom niskopru affarijiet differenti f'dawn l-inkontri tal-ħajja ta' kuljum. Inkontri ta' nies ma' flimkien, inkontri ta' nies ma' accidenti, inkontri ta' nies ma' oġġetti, ma' affarijiet li kultant ma' tistennihomx. Il-ħajja ta' kuljum. Hemm xi ħaġa partikolari li toġbok f'dan il-ktieb, John? Li toġobni huwa il-fatt li l-kitbiet huma osra. Sawa. Imma fil-qosor jista' jkun hemm ħafna affarijiet illi narawhom aktar biċ-ċar u aktar bil-qawwi milli kieku huma kitbiet twal ħafna. Eżatt. Karatteristika oħra li toġobni ħafna f'dawn l-istejjer u mhux dejjem kienet faċli ma naħseb li rnexxieli huwa illi kollha jispiċċaw b'mod illi ma tistennihomx li ħaj jispiċċaw. Kif ħafna drabi jiġru fil-fatt fil-ħajja ta' kuljum. Ta' kuljum. Jiet titbissem għax rajt xiftit minnhom u ta' fil-li jibda b'tali mod u tgħidu dan issa ħaj jispiċċaw hekk u fil-fatt jispiċċa twist għall-kontrarju. U allura nispera nittama li l-qarrejja inżommhom aktar kif jgħidu l-Ingliżi engaged. U interessati fil-kitba. Għax jekk il-kitba ma tkunx interessanti għall-qarrejja għalfejn ikbu. John, nixtieq nistiednek biex taqra silta minn wieħed minn dawn il-kotba. Ok. Minħabba il-limitazzjoni tal-ħin, ħanaqra storja qasira mill-ktieb Inkontri ta' kuljum u ħanaqra l-ewwel waħda li jisimha Lejla. Mela, naqraw l-istorja qasira Lejla. Fl-aħħar wasal l-isptar ċemplulu biex jgħidulu li l-mara kellha tifla. U li kollox sew it-tielet wild tagħhom.
tifla oħra. X'taq tifel din id-darba? Ma setax kum maħal isftar. Kollox żviluppa malajr xar qabel iż-żmien waqt li kien qiegħed fuq shift ta' bil-lejl bħala sewwieq tat-taxi. Kien ħarab lejn id-dar biex joqgħod ma' tfal u l-mara marret l-isftar bl-ambulanza. Ma kellhomx mamin iħallu it-tfal. Kien ilhom 12 sena jgħixu Brussell wara li ħarbu mill-Marok għax Khalid ir-raġel tagħha kien ġie mixli b'reżistenza kontra ir-re. Khalid kellu żewġ diplomi bħala ekonomista, imma ma kienx għadu sab xogħol fil-qasam tiegħu. Kien dara jaħdem bħala xufier. Bejn kirja u oħra kien jaqra ħafna għax kien qed jistudja għall-accountant. It-tfal kienu għadhom ftit binas, imma kellu jġibhom miegħu biex flimkiena l-ewwel darba jaraw lill-oħthom il-ġdida. Ipparkja, imxew lejn il-lift, xtralhom ċikkulata żgħira u pakkett ħalib kull wieħed mill-magna. Kif lemħu l-omhom fis-sodda bit-tarbija ġdida, it-tfal ġilja waħda leha, iħadnuha u jbusuha u breqqa u ferħ kbir iħarsu lejn oħthom għall-ewwel darba. Deret kalma u serena. U l-om bisitom u berkitom. Khalid ħaddana bil-qalb u bid-dmuħ fajneħ biesa fuq moħħa. Imbagħad refa' t-tarbija u għannaqa u biesa u wkoll. Kif inti Jasmine? Mhux ħażin għall-grazzja tal-Alla. U inti Khalid? Tfal kienu tassew kwieti u obdew. Tajjeb, tajjeb, tajtom xi ħaġa x'jieklu. Żgur, u jena Jasmine il-ħin kollu naħseb fih. Skużani Khalid, imma tifla oħra. L-aqwa li kollox sew Alla ma jimpurtax. X'sen semmuha? Staqsietu. Lejla sabiħ. Lejla, ma tistħix. Ma nistħix għaliex. Taħseb li ma nafx qaltlu li kellek mar oħra bil-moħbi u kien jisima Lejla. Nadu issa għattieni wieħed rumanz li jismu kulħadd barra Fajza. Sawa. Fajza min hi ġo? Sawa, il-rumanz huwa da kulħadd barra Fajza. Fajza hija t-tifla ta' familja emigranti Maltin f'Toronto. Issa. Meta ngħidlek in-nies jgħidu li rodaw veru, le, dan huwa immaġinazzjoni, fiction kif jgħidu l-Ingliż. Jiġifieri dik hija Fajza, ir-rumanz huwa dwar l-esperjenzi ta' immigrazzjoni ta' żewġ familji Maltin. Familja minnhom tiġi minn Taslima, minn Tertar, u familja oħra tiġi minn Birgu. It-tnejn emigraw, u t-tnejn għandhom il-ħajja tagħhom bħala emigranti. Fajza, insiru nafu fil-bidu tar-rumanz, tiġi involuta f'aċċident u xi ħadd jisparala. U r-rumanz jiftaħ b'rakkonti tal-gazzetti. Ta' parsi Toronto Sun, ta' parsi Toronto Star, l-Italian News, eccetera. Okay? U kull ma nafu minn dawn ir-rapporti illi Fajza intilfet minn sessija u għamlet żmien twil f'koma l-isptar. Mbagħad il-karazzli l-oħrajn, missiera, omma, ir-raġel tagħha, il-boyfriend li kellha żmien qabel, ħuta, eccetera. Jiġu kollha u jitkellmu dwar ir-relazzjoni li huma kellhom ma' Fajza. U kollha jikkonkludu li huma kienu ħatja għal dak li ġrala Fajza. U mbagħad x'ġarala Fajza, mbagħad insiru nafu fl-aħħar kapitlu. Tama tara ktieb. Tajjeb ħafna. X'tip ta' rumanz u dan il-ktieb, John? Sawa, huwa tip ta' rumanz jiġifieri fejn il-karattri kifet jibda l-ewwel b'inċident. U mbagħad il-karattri qed jirriflettu fuq dan l-inċident. U l-karattri qed jitkellmu magħna l-qarrejja. Allura jibda ir-raġel tagħha Sergio
Isem, vintat. U Sergio jibda iħat l-isptar iħares lejn Fajza li qiegħda f'koma. U jibda jirrifletti fuq il-ħajja tiegħu kif kien sar jaf il-Fajza, etc. Il-ħajja tagħhom. Imma u qed jitkellem magħna. Isu qed jitkellem miegħek u jgħidlek isma' jiena Sergio, ir-raġel ta' Fajza. U l-Fajza ser tnafa hekk u hekk u hekk u qed jirrifletti qed jaqsam qalbu magħna. Mbagħad tiġi omma. Mbagħad jiġi missiera, mbagħad tiġi oħra, etc. Il-karattri kollha. Jiġifieri huwa ktieb hemm incident li ma nafux kif ġara u ma nafux kif se jikkonkludi. Eżatt. U fl-istess ħin imbagħad hemm il-karattri illi qed jirreflettu fuq il-ħajja tagħhom f'relazzjoni ma' Fajza. U Fajza ma tiġi qatt fir-rumanz. Fajza insiru nafu biss biha mingħand dawk in-nies li jiġu minnha. Tajjeb ħafna. Għaliex dan ir-rumanz għandu jkun ta' interess għalina l-emigranti Maltin. Naħseb li għandu jkun ta' interess għalina għax l-għonet miktub mill-perspettiva ta' emigrant. Sawa. Emigrant. Il Kanada 41 sena eċt 9 snin Montreal, 14 sena Halifax u kważi 20 sena Toronto. Għandu l-esperienza ta' emigrant. Sawa. U il-karattri jew l-għenin Uma emigranti Maltin. Fajza, huwa George, oħta Safja, missiera Sur Joey, etc. U il-ħajja tagħhom ta' emigranti. Fil-fatt, fil-romanz, u dan huwa jiġifieri biss fiction, Fajza u l-boyfriend tagħha ta' qabel li jismu Piero. Li huwa Malti wkoll, jiġifieri tal-familja l-oħra, iltaqgħu ta' parti jiġifieri f'dinner dance il-Morta Band Club. Jiġifieri u tissemma l-Knisja u jissemmaw il-Melita Soccer Club u jissemmaw l-MCST, jissemmaw il-Gozo Club, eċetra, laqdiet kollha il-ħajja tal-emigranti fil-komunità Maltija. Esattament, u mbagħad hemm ukoll it-tensjoni dwar jekk għamlux sol ġew il-Kanada minn irid imur lura. Sawa. Ħsieb illi naħseb xi darba kull wieħed waħda minnha li jiġi. U mbagħad hemm ukoll l-esperjenza tagħna bħala Maltin mal-multikulturalizmu Kanadiż. Eżatt. Huwa tajjeb u daqqa mhux tajjeb. Challenge. Naħseb li għandu jkun ta' interess għall-emigranti Maltin. Iva, ejja, tajjeb. Mela, John, nirraċċak u nixtieq ngħid lis-semmija tagħna li l-kotba jistgħu jinxtraw minn għandna tal-Lehen Malti ħajkunu advertise for program u wkoll mill-Malta Bishop. Daw il-kotba ħajkunu jiswew $20 jew żewġ kotba għal $30. John ser jagħti nofs il-lieħ mill-beħ tal-kotba lil-Lehen Malti. Nirringrazzjaw ħafna John. Nirringrazzjakom lilkom tal-istadina u nawgurarkom dejjem. Fil-futur l-ingrazzjak u nixtieqlek il-futur tajjeb biex tkompli tikteb u ġibinna dan-materjalek sabiħ fil-komunità. Grazzi John.